Nimxi għal-naħa l-oħra tal-istudio fejn għanna u koll ħammorru fuq il-bejt l-ewel, għalli naraw naqra mekki ċara tempu kif il-miliet f'pajjiżna mingħajr ma rridu differenti minn postijiet oħra. Għandek tradizzjonalment il-ġurnata tal-miliet tkun xemxija, kemm xejn kiesħa, però mi għandi wkoll xemxi mhux kiesħa imma Dr. Spanjol illi jinsab hawnhekk sabiex nitkellmu dwar ir-relazzjonijiet bejn il-miliet u l-Malti. Din il-kultura illi mhux minn dejjem kienet le, ġifieri aħna. Hija qadima sew ta' Ma qadima sew. Għandek xi idea bej wieħed u ieħor? Meta beda jiġi ċelebrat il-miliet. Diffiċli tgħid, imma mija qadima sew. U da jiġdu anke l-fatt li għandna l-kelma miliet u xek li hija kelma ta' nisa l-Arbi u xek. Xi tfisser eżatt il-kelma miliet? Ġifieri jekk ħanitilqu minn dak il-punt. Tajjeb nagħmlu hekk ara. Għax illum qisna ħanaqbdu il-kaxxa tal-klim tal-miliet li nħalluha taħt it-taraċ. Unxerdu. Ħaniftħuha daqsxejn kif nagħmlu bit-tiżjien u xek tal-miliet. L-ewwel waħda hija l-kelma miliet. Issa di tajb nifu daqsxejn fuq għax hija kelma sabiħa. U kultant qisna ma tantx qed nużawha, kulħadd sejjer il-Christmas u x'se tagħmel għall-Christmas u l-presents tal-Christmas meta għandna rigali u xek il-kelma miliet. Miliet hija kelma sabiħa għax ġejja mill-istess nafu l-Malti jaħdem bleru u xek ta' twelid, ta' titwilet, ta' twellet. Allura hija jisek tajt il-birthday jiġifieri xek twelid ta' birthday partikolari insomma, twelid ta' nafu ta' min u xek tal-bambin. Ovvjament, ta' Ġesu Kristu. Issa inti interessanti li użajt l-kelma bambin. Aħna fi żmien il-miliet lan sejħulu Kristu. Ġesu rari. Insejħulu bambin. Mit-Taljan ġejja di. Etnu, kosta ġvera attent, inti xek. U bambin nafu bit-Taljan għandha tifsira differenti xek. Bambino. Huwa tifel. Issa aħna fil-Malti nużawha jew għal dan iż-żmien tal-miliet u xek, li allura tiġib tifsira partikolari tajt jiena xtrajt bambin tax-xema pereżempju. Inkella nużawha jew għal xi tarbija li tkun ħelwa ħafna tajt tara qisu bambin u xek, jew kelma oħra flok Alla. Kultant Alla tinstema xejn qawwija bħala kelma. Tlatt il-bambin. Mawx għalik. Jew anke li tfal ġejdulhom ejja morru bambin, ejja morru l-Knisja. Jew tajt naf jekk il-bambin irid, flok tajt jekk Alla jrid. Ġifieri jiġi qisu il-kelma teknika tisih eufemizmu, ġifieri jisek tratta badaq xejn, flok tuża l-kelma Alla li hija kważi kelma importanti ħafna. Kien hemm żminijiet illi wieħed kien isemmi Alla u jinkina. Iva, ġifieri. Ġifieri niftakar nies li kif kienu jisemmu Alla, niftakar żgħir, ma kif kienu jisemmu u ma kienu anzjani mhux ħażin, jisemmu Alla jinkinaw. Żgur xi kelma importanti. Allora minflok jisek issemmi xbija talla tarbija, xi tarbija kulħadd jiggusta u hemmhekk m'għandekx problemi jgħid. Però il-nisġa Maltija mal-miliet mhix waħda biss profana, le? Le. Ġifieri morna l-bot minn hekk. Le. M'għandekx ir-reliġjon li qiegħda tinfluwenza biss l-ilsin Malti. Ġifieri għandek bla dubju l-parti reliġjuża, ġifieri għandek għandna bdejna mill-bambin u xek. Ħankompli daqsxejn waħda fuq ir-reliġjon qabel naqbżu fuq il-parti inqas reliġjuża ngħidlek. Għax qed nitkellem fuq il-presepju allura xek għandna l-bambin fil-qalba tal-presepju. U fil-presepju xi kollok il-pasturi, le? Sa pasturi dik kelma li nużawha ukoll ma niqfux naħsbu daqsxejn fuqha, pasturi. Inti taf fuq Taljan u ġiblot, pastori huwa r-raj. Raj. Imma aħna pasturi ma nużawix għar-rajja biss, nużawha għall-Madonna, għal San Giuseppe, għal-State Maġi u xek. Kollha kemm huma jiġu pasturi. Anka l-aġeb tal-presepju. Anka l-aġeb ma hux għalik għax ħut għandhom isem. Ġifieri fil-Malti pastur tfisser figura u xek li tqiegħda fil-presepju. U kif qed tajjeb inti daw għandhom xut għandhom laqam. Uħut għandhom u oħrajn sempliċiment pasturi. Eżatt. Però jekk nibda nsemmilek jiena fissat fuq il-presepju sewwa ġifieri nistgħu nibqgħu għaddejjem biss fuq il-presepju. Jekk għandek ix-xabbatur. Proset mhux għalik xabbatur. Ix-xabbatur u dak li qiegħed jixxabbat u xek biex jara x'kienet jiġri. U xabbatur hija kelma interessantissima. Għax għandek l-ewwel biċċa xabbat li ġejja mill-Arbi. Tixxabbat. L-aħħar biċċa demb ur
dik ġejja mill-isqalli jew mit-Taljan. Ġifieri Għal-prezentatur, Mawx attur. għalik, eżatt, proset. Ġifieri jew jiena min jagħmel il-kuntratti u xi jiġi kuntrattur u mbagħad jew min jedit jiġi Jekk editur. niftakar tajjeb, jgħidulu nom tal-aġent. Il-laħwa x'inhu tajjeb da, ara Għara nara kemm qed nidħlu fid-dettal. Din hija kelma, hawnhekk qed ngħidu qisu il-qofol tal-Malti għaliex għax di kelma li la hija arbija. Ġiek tidxa fid-dizzjonar tal-Arbi mhux tassiba. Jekk tidxa fid-dizzjonar tal-Isqalli u tat-Taljan laqas minn tassiba. Ġifieri hija kelma purament Maltija, kelma unika, kelma. Mbagħad għandek ovvjament l-Anġli. Iva, l-Anġli. Illi dawka nafu li huma. Huma parti importanti. Imma mbagħad daħlu il-fornar per eżempju. U bdew jidħlu dawn il-ħaddiema tal-id. Kif kienu dak iż-żmien ovvjament. Daw jibqaw jisu bil-ħanut miftuħ dak il-ħin. Ekku, il-furnar għarrajt għax ikun qed jaħmi fil-għaxija, ma ikollok is-sajjiet, il-kaċċaturġi li jkun. Interessanti bħala dilettant tal-presepi, illi pereżempju jien dilettant kbir tal-presepju Naplitan. Sew. Illi fil-presepju Naplitani iżidu wkoll il-figurini u l-karattri anka politiċi pereżempju jew xandara u baqa' jaġġorna. Il-Malti le. Le, jisu baqa tradizjonali. Għandek xi affarijiet li huma jisu lokali, per eżempju għandek taż-żaq. Taż-żaq dak huwa l għandek strument tradizjonali Malti u xek jisu backpipes biex niftehmu, dak jgħidulu taż-żaq. Mela semmejna x-xabbatur. Taż-żaq għandek ir-rieqet ukoll. Ekku. Ir-rieqet issa dan jgħidaq xejn strambu xek għax għandek il-kulħadd li jisu mistaġeb dal-avveniment kbir. Imma għandek wieħed rieqet, min jaf forsi qed jissimbolizza xi ħadd li huwa daqsxejn biret, daqsxejn apatiku mhux qed jagħti każ. Ma nafx x'inhija l-istorja warajha, imma interessanti. Li għandek miġja kbira bħal dik u baqa' rieqet. Ovvjament għandek ukoll isla temmaġi. Isla temmaġi u qabilhom hemm li semmejt inti l-ewwel wieħed l-Aġeb u l-Aġeb daka ir-re kważi. Da sar qisu tista' parti mill-idjoma tagħna, ġifieri meta xi ħadd tarah daqsxejn rieqet mitluq u tgħidlu qisek l-Aġeb tal-presepju u tgħidilu kwalunkwe żmien tas-sena, ġifieri. Da jgħidulu l-Aġeb għax kun qed jistaġeb sewa qiegħed ġieli jgħidulu li maġġeb ukoll, ġifieri għax qed jistaġeb Fil-fatt ikollha ħafna drabi jdeħ il-fuq, jdeħ miftuħin, għajneħem berqin u għet jistaġeb. Ħalqu miftuħ, ovvja. Ħalqu miftuħ. Ġili jgħidulu kollha duratur, għax jisu qed jadura. Imbagħad hemm ix-xrik li huma l-għannejja wkoll, jiġifieri tafu sew. Li dawka insib ma ninnota li x-xrik pereżempju issibhom fil-prasepji Sqallin u anka Maltin, imma mbagħad iktar ma titla lejn il-fuq tal-Italja, dawk ma jsibux posthom hemmhekk. Interessanti. Hija kwistjoni ta' tradizzjoni tal-kultura. U tagħmel sens ukoll għax aħna qreb it-tarf tisfel u xi kien tisfel tal-Italja. Jekk mill-presepju immorru iktar għal-kummerċjal. Sew. Ħanibdew bl-iktar ħaġa inti semmejtu anka fil-pasturi għandna żaq għal-mużika, ma mmur żaq tal-ikker. Xi ħaġa li ninnota u aċċennajna għaliha il-ġimgħa li għaddiet. Illi aħna, minkejja li għanna ħafna minn suċ minna bejn is-Semitiku u r-Romanz, mod partikolari Italjan jew l-Isqalli, però l-kċina tagħna hija influenzata immens mill-Ingliżi. Iva wkoll. Christmas pudding, Christmas cake, il-mince pies, id-dundjan pereżempju. Anke ħafna jisimhom huma mill-Ingliż u xek, jiġifieri anke fi żmien ir-Randan li interessanti hemmhekk għandek kultura qadima ħafna, xek għandek il-hot cross buns. Il-ċina baqgħet wisq marbuta mal-Ingliżi, pereżempju ma daħalx il-panettone f'Malta. Kien tartu xek li daħal. Għasin, tara xina li jena wikkil, imma normalment, mux ħagġa li tamila il-mara tad-dar. Il-panettone artiġjanali jtnejt, mux il-panettone kommerċ. L-ikel tradizjonali għanna l-imbuljuta, muxek l-imbuljuta, taf minn fejġeja l-kelma imbuljuta. Le, mandiċ idea. U koll ġeja mill-Isqalli u mill-Taljan, kważi kollox ħadnielu għahna insomma. Ija minn bollire, sewa li tfisser talli. Talli. Bollita, muxek, ġviri, għax inti għed talli għemmek għandek il-kokotina u l-qasta, muxek l-imbuljuta tal-qasta. U għet nsemmu l-qasta għanna u koll mbagħad il-qaq tal-għasel li fit-taqbila ninu tal-miliet. Ommu tagħmel il-qajiet. U l-qajiet tal-qastanija. Stinija kelma kurjuża, kelma stramba. Ngħidlek dritt għadni ma sibx tarfa eżatt, għax fil-qaq tal-għasel ma jkunx hemm
il-qastan u xek, għaliex hemm il-qastanija fiha. Tħallna fiha wkoll il-ġimgħa li għaddiet fejn Eh. kellna lil Joe Spiteri, l-espert tal-gastronomija Sew. tagħna, illi fil-fatt fawdex Aha. il-qaq tal-asel Ija. ma kinux jingħataw fi żmien il-miliet, kienu jingħataw biss fi żmien il-għejд. Sew. U il-tip ta' asel Aha. mhuwiex l-asel li aħna nafu tan-naħal, Sew. huwa l-black treacle Proset, bl-Ingliż. proset, Allura l-qastanija ġejja Eh. minn hemmhekk. Ek nissuspetta. Fit-Taljan ukoll għandek tip ta' asel li jgħidulu kastanjo, ġifieri għax ikun in-naħla tkun dakret minni. Jista' jkun għandek rabta ma' dawn l-affarijiet. U semmejna it-taqbila ninu tal-milied, dik ukoll hija kurjuża, x'ħafna nies meta jgħidu ninu, jaħsbu li tissemmi l-xitoninu, xek li l-xitoni. M'għandux x'jaqsam xejn, le? Minn min jgħidlek imma datoni minnu. Għax ħafna taqbili tagħna għandna jissemmu xi toni jew xi ninu, xek għandek toni tagħna ta' nitina pereżempju. Allura nies jgħidulu għandek daninu. Dik hija kelma ninjo. Ġifieri hija ninjo bl-Ispanjol li tisser miġdid bambin hija tifel żgħir. Ġu meta ngħidu ninu tal-miliet, qed ngħidu ninjo ġifieri tifel bambin tal-miliet. Ommu mbagħad tiġi allura aktar xi tirreferi għal ommu, tiġi l-Madonna nimmaġina imma min jgħidha ma ommi tagħmel il-qajiet, hemm mbagħad idur għal. Dik naħseb hija l-iktar anja Iva. antika. Hija waħda mill-eqdem. Għanna ħafna nijiet, di u koll, nista namel daqxejn naqlaħ minn fuq l-istonku, insomma, di. Għax tkun miexi ħafna postijiet u tisma ħafna nijiet zbieħ, ħafna drabi bil-Inglis ikunu, u tajjeb li nisamaw, ma xu ma zbieħ. Imma għanna l-għanijiet tagħna, għanna ħafna għanijiet zbieħ, għanijiet u għanijiet li kultant l-qas dik tismaħħom anki daw ir-reċti li jagħmlu tfal tal-iskola, tajjeb li jagħmluhom xi drami jew xi għanijiet bl-Ingliż, imma għaliex m'għandux ikun hemm aranja waħda bil-Malti. Ma taħsibx għaliex qed jiġriek għal-raġuni li anka id-dinja tal-ispettaklu Maltija qiegħda tibda tħares wisq lejn barra u anka timporta prodott saħansitra. Iva, dak huwa importanti sewa, ġifieri aħna konna nitkellmu fuq ħafna kliem tagħna u xek li importajnieh minn sqallija, ġifieri anka ħafna drawiet ġibnihom minn hemmhekk il-presepju xek, hija ċara u xek li ġibnieh. Imma jekk pereżempju taqbad waħda mill-iktar antiki, ġifieri għandha l-fuq minn 200 sena, Silent Night. Sewa. Li bnija bil-Malti. Iva. Għaliba. Tinstema sabiħa? Kassola. Żgur, għandna minnhom maqlubin. Mbagħad għandna minnhom li huma Maltin, bħal l-iktar famuża forsi Nella Tifkix iżjed, mawx Aleksandrix Kembri. Tajjeb li dawn nisimgħuhom, ġifieri issa jekk mhix traduzzjoni u jekk mhix Maltin, tajjeb li dawn jindaqqu. Mbagħad hemm ukoll il-xtaqbiliet bħal ta' ninu, ta' Christmas Father ġib li pupa u kollu xek. Għandek. Tal-Extend. Eżatt, mbagħad għand mill-verżjoni tal-Extend. Ġifieri hemm anke verżjonijiet moderni, kanzunetti ma baqgħu xanijiet. Taw tajjeb li nisimgħuhom, ġifieri hemm ħafna sbieħ. U li konet insemmu ta' Father Christmas, Christmas Father ċowe, u xek fit-taqbiliet popolari. Mbagħad għandek konna ninsewa Bambin Iswed. Bambin Iswed ta' David Azzopardi. Bellezza u xek. Hawnhekk qed nisimgħu Sfidawni għawek. Le, hawnhekk mhux sfidaw, hawnhekk għala ħadu fiħdanom dak li bdejtejt inti xtarrew sew, ovvjament il-persona li qed jaħdem ikollu moħħu jaħdem Pentium 4. Mbagħad ħaħseb illi jagħmilha. Proset, ixek tajjeb li nisimgħu da, hemm ħafna sbieħ. Grazzi lill-Andre, ovvjament, illi ikun jgħat għaddej galor. U inti semmejtu lejl ta' skid vera, dis-sena l-qed 200 sena. Dik bdiet bil-Ġermaniż, l-ewwel kienet bil-Ġermaniż, imbagħad qaliba Mr. Arnold Cassola, Albert Cassola, għandu ħafna kanzunetti bil-Malti, bħall-imħabba pereżempju, ta' kontribu kbir il-kanzunetta Maltija. U hija waħda mill-isbaħ li għandna u xek lejl ta' skid, lejl tal-milien. L-ilsin Malti kif nafu jaf ikun aħrax f'ċertu punti u melodjuż ukoll, kif qed nisimgħu hawnhekk. Per eżempju, jiena d kanzunetta ma toġobni xej bil-Ġermaniż. Issa nitkellem fuq il-ħsejs, imma bil-Ġermaniż ma toġobni assolutament xejn. Huwa bil-ħsejs tkun drajt ta' għax għal xi ħadd imbagħad li jkun imdorri. Il-Ġermaniż huwa iktar. Ma dawn ikun impressjoni ġenerali tal-li konna jgħidulek il-Malti, jgħidulek aktar ġibda jgħidulek l-Ispanjol, jgħidoq ħelwa l-widna u l-Ġermaniż aħra. Għana jgħidlek min ikun imdorri għal dawk il-ħsejjes u jkun qed jgħidlek affarijiet taħlewa u towża.
ma jkunx qed jgħidu. Għalih mhux se tkun qed tfisser kif ovvjament Dawn nisimgħu. huma jisom ħrejjef ngħidilhom jien, jisom miti li jintrabtu ma' xi Huma ħsejjes illi jaffettwawna wkoll. Isma', illum. Probabbli bħalissa tifittex il-Ġermaniż. Li jien li naf il-Lantri, probabbli żgur hekk qed jagħmel. Biex jinkejkes Xi ħaġa oħra li hija marbuta mal-Maltin u hija xi ħaġa tal-Maltin, il-purċissjoni tal-bambin illi ssir normalment bħal-lum Iva. U li bdiet tonqos. Ukoll, Iva, moħut minnhom daw li jonqsu ara pereżempju Ħoloqa San George Preka. Iva, Iva, Iva. U il-lejla wkoll hemm kelma partikolari marbuta mal-lejl bej il-miliet, bej lejlet il-miliet u l-miliet, il-gawgaw. Mhux hekk, mhux hekk. Dan huwa sta kienu jemnu li dawk it-tfal li twildu lejlet il-miliet għax fettilhom imsi jitwildu mal-bambin, dawk kellhom kastik, jiġifieri f'dan lejl ma t-tokkieta nofs il-lejl kienu jinbidlu f'xi tip ta' Dik mostru. interessanti, dik ma stajx nifhimha jien, ġifieri l-istorja tal-gawgaw illi naqset naqra mill-popolarità Iva, tagħha iva. għalkemm għadna nisimgħu bil-gawgaw u l-bawbaw il-bawbaw. u ġifieri dawk għadna nisimgħu. Imma l-istorja diet nisimgħu da jisom il-gawgaw ikantawha. Silent Night Tara bil-Ġermaniż. kif mhux ħarxa ma. Ħlewwan. Għalt lek ara tasal tard il-lejla x'intik waħda biċċat tismagħha. U lejl ta' skiet. Ħajlige, ġifieri qaddis, ewwel il-qaddis. Ewwejja bellezza, Imma ismagħha bil-Malti. Bil-Malti mbagħad tagħmel kapolavur. Xtieħ ngħid kif Xtille naħt. jiena Ġermaniż ma nafx. Imma Issa, mela tagħmel riżoluzzjoni dik kelma oħra x'hekk. Xiex, nibda niskuna li oħra. Le, dejjem sabiħ li wieħed jitgħallem u jibqa' ikabbar ukoll l-erb tiegħu. Però Għalissa le, għalissa ma xtiex nitgħallem lingwa oħra malli għaddi. Issa, morna l-Malti, ħanibqgħu b'di. Bellezza, għodi. Sabiħa di. Le? U daw juħdu klura, tanqas li jgħodnu l-ura tfulija ma tkun ankantawhom l-iskola, xi importanti ħafna li tfal ikkantawhom daw, anki ma jistax ikun ikollhom kunċert, programm sieħ, lingwa waħda biss. Tisma' x'kanzunetta waħda Maltija. Le, għandhom jarfu li għandhom ikollhom programm bilingwi, biż-żewġ lingwi, bil-Malti u bl-Ingliż anke jżewquhom ħaltuhom. Ma ninsewx li jkollhom xi nanniet li jiġu jarawhom għall-kunċert li laqas jifhmu kelma mbagħad jkun bl-Ingliż. U tgħid li ma m'hemmx tfal barranin fl-iskola. Allura dawk li jgħixu Malta jitalmu l-Malti u jitalmu anke l-għanijiet tal-miliet. Wieħed mill-oqgħod metodi kif titgħallem il-lingwa li titgħallem il-kanzunetti l-għanijiet ta' dak il-poplu. Ekku. Żgur li kien hemm din il-diskussjoni ftit ta' żmien ilu wkoll l-Italja fejn bdew jgħidu l-Christmas carols jisom xi ħaġa ta' tfal. Sakemm mbagħad bdew joħorġu kanzunetti li immodernizzaw anke il-ħsies tal-miliet u wieħed jinbidel ukoll blanijiet tiegħu. Il-kunċett tal-istrina. Sewa, proset. Ta' min li nitkellmu ftit fuq? Da mhux eżatt il-miliet, jisu wara l-miliet. Għandna niċċelebraw illum jisu l-għada tal-miliet bħala ċelebrazzjoni ġbir ta' fondi ġwi għal-karità. Imma l-istrina kienet propjament nar l-ewwel tas-sena. Ekku. U kienet hemm didrawwa li tfal jisaqsu lil qrabathom biex itwhom xi tal-flus. U ġieli kienu joħorġu b'xi bott fit-toroq u jħabtu l-ġirien insomma biex itwhom xi ħaġa l-istrina. U jisu l-isem tal-programm insomma kien intelligenti naħseb għax qabad didrawwa. Imma mbagħad għandna l-espressjoni wkoll, Dr. Spanjol, illi l-istrina li aħna nużawha ġieli. Mbagħad ġieli nżewqwa naqra iktar, ma nistax ngħid. Dik m'għandix taqsam imma mal-istrina, insertat bħala. Dik ġejja, dik hija l-ewwel semmena eufemizmu, ġieli kliem daqsxejn goff jew li se jkun tabu, ittieħ forma daqsxejn iktar. Insomma, tawġu ftit, per eżempju, inna fl-ewwel semmejna Alla, dak li jkun flok jisemmi Alla jew jgħid bambini kelli jgħid Alleċ, per eżempju, tifhem qed jawweġ. Ġifri mbagħad użajna wkoll il-kelma l-istrina. Tiġi kienet ostja, u xejn l-ostja. U dawwara min jidawwara ostra, minn ostra ġiet il-listra, mbagħad il-listra jekk tkun żgħira tiġi l-istrina, u insertat ħabtet mal-kelma strina. Daw jiġi li jiġru. L-iktar
għal-qalbek fi żmien il-miliet x'għandek li jorbot mal-Malti? Kelma? Jew kelma jew xi ħaġa. sitwazzjoni jew tradizzjoni. Interessanti di. Tal-gawgaw ningustaw isjien għal biex ta' xogħol għax vera minn banda tfal kienu daw isiru mostru jisukun immaġinaw imorru jġaraw fit-toroq. Imma li hemm waraja hemm dil-tradizzjoni li biex ma jisrux il-gawgaw kienu jitwhom xi ħaġa x'jagħmlu ma' tokki ta' nofs il-lejl. Ħafna drabi kienu jitwhom xi passaturi jew arbil. Jgħidulhom biex jgħoddu t-top passatur u l-arbil. Biex jibqgħu qajmin u ma jordux u ma jsirux dal-gawgaw. Biex ma jsirux. Qed jipproteġuhom, imma hija ħelwa ħafna naħseb jien. Forsi mhux fuq it-tfal imma hija mod ħelu kif iżommhom qajmin insomma. Jiena ara kattiva. Kattiva wkoll jista' jkun. Jiena nawguralkom li ma ssiru l-ebda forma ta' gawgaw, anzi nawguralkom li tgawdu. Gawdu mit-Taljan ġejja wkoll, Ejja mela. Ejja sibt kelma ħelwa. Il-kumplament. Niggustaw iżd il-kelma, ma jgħidulek il-festità biex tgħidilhom il-kumplament. Daw nżommuhom mhux inkollu kulħadd sejr all the best u l-bizzila u niża. Tajjeb ngħidu l-festit tajba, il-miliet it-tajjeb, daw ma sbieħ ħafna s-sena tajba u l-kumplament allura. Nirreċiproka mill-qalb, awguri lilek u lil dawk kollha illi tippruvaw iżommu il-sin pajjiżna aktar ħaj, aktar modern u gawduh u utilizzawh ukoll mill-quddisa ta' nofs il-lejl u jibqgħu sejrin sal-istrina u iktar. Fidejkom biex komplu issegwu l-kumplament tagħna wara dan it-telebeħ.